Il-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni ddikjarat li ma tieħed l-ebda vantaġġ dwar Oti ta' Arloġġ u fl-ixkien tal-inbiet Petrus lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat għall-Gvern Malti tant li dawn ir-regali huma rreġistrati bħala tal-Istat. Il-Kummissjoni mmexxija mill-Imħallef Emeritu Lawrence Quintano flimkien mal-membri Dr. Philip Magri u John Rizzo sostniet dan meta investigat il-ment ta' Arnold Cassola dwar ir-regali li ngħataw minn Jorgen Fenech. Min investigazzjoni li wettqet din il-Kummissjoni u li r-rapport tagħha qiegħed fuq il-mejda tal-Kamra ma jirriżultax li kien hemm korruzzjoni. Quddiem il-Kummissjoni xedu bosta nies fosthom il-Kummissarju tal-Pulizija, l-eks Prim Ministru Joseph Muscat u Cassola innifsu b'dan tal-aħħar għalli ma tantx kellu xi jżid kif straħ fuq ir-rapporti tal-midja. Mill-investigazzjoni ħareġ li r-rapporti tal-midja kienu skorretti fuq bosta affarijiet fosthom anke fuq l-arloġġ li mhux vera kien iġorr in-numru 17 iżda n-numru 2. Ħareġ ukoll li l-kumpanija Electrocas li kienet fdata bil-proġett tal-Power Station ta' Dellemara fil-fatt ħalset 11 miljun euro bħala parti mill-garanzija bankarja li dwarha l-Gvern Malti anke konsulta mal-Kummissjoni Ewropea. Ingħad li bil-11 miljun euro il-Gvern uża dawk il-flus sabiex inbni skola. Dr. Muscat ċaħat li r-regali jingħataw brabta mal-Electrogas fil-waqt li mix-xhieda ħareġ ukoll li rigali simili ingħataw lill-Gvern Malti taħt amministrazzjonijiet preċedenti iżda li tagħhom ma hemmx akkont permezz ta' inventarju li taħt Dr. Muscat fil-fatt sar. Fl-istess rapport il-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni sabet ukoll li ma twettaq l-ebda reat minn Michael Farrugia li dak iż-żmien kien segretarju parlamentari għall-ippjanar. Cassola kien ilmenta dwar laqgħa li kienet saret ma' Fenech u żvilupp fl-Imriel iżda l-Kummissjoni ddikjarat li hi sodisfatta bl-ispjegazzjonijiet li ngħatat u li jittali laqgħa ma saritx dwar l-Imriel.